Residenti f'Sqaq Sampusa f'Birkirkara maħsudin bil-mewt alla rieda ta' Karkaris ta' 67 sena li l-ġimgħa wara nofsinhar kienet jagħmel xi xogħlijiet hawnhekk f'din ir-residenza ta' Warajja, residenza tal-ħabib tiegħu. Jirriżulta li f'ħin minnhom waqa' minn fuq sellum u tilef ħajtu. Joseph Xwiereb kien ħabib sew tal-familja u ta' spiss kien jagħmel xi xogħlijiet f'din id-dar, tant li sar ħbieb ukoll mal-ġirien ta' sieħbu. Matul il-jum tal-ġimgħa mar jagħmel xogħol ta' żeba fil-kċina. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon, Xwiereb kien jgħat fuq sellum żgħir eżattament fuq it-tielet skalluna, meta l-xi raġuni waqa' u ħabat rasu. Il-vittma instab minn sieħbu sit id-dar li għal-ħabta tal-4:15 irritorna d-daru sabu mixħut mal-art fadira demm. Fuq il-post marru il-Pulizija tad-Distrett, esperti forensiċi, kif ukoll l-awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol li iżda mhix tinvestiga jew tagħmel inkjesta. Huwa ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Mhux esklus li l-vittma sofra minn attakk tal-qalb waqa' għaliex kien ibati b'qalbu, tant li kien għamel bypass 5 snin ilu. Il-familja ta' Xwiereb tgħix l-Ingilterra u hawn Malta għandu biss xi aħwa li jiġi jarhom minn żmien għal żmien. Ġirien li tkellmu ma' dan l-istazzjon iddeskrivew lir-raġel bħala wieħed tal-affarijiet tiegħu bieżel. Fuq il-każ infetħet inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Tard il-ħamis fil-għaxija l-Malta permezz ta' stqarrija qalet li t-taħdidiet mal-General Workers Union u mal-Union tal-ekwipaġġ tal-kabina kienu waqfu għalhekk kienet ser tlaqqa l-ħaddiema u jekk il-ħaddiema kienu se jibqgħu jirrifjutaw milli jieħdu l-pakketti ta' irtirar kmieni kienet ser twaqqaf dawn l-iskemi u tirrikorri għat-tkeċċija mix-xogħol kif provdut bil-liġi. Kemm il-General Workers Union kif ukoll l-Union tal-ekwipaġġ tal-kabina interpretaw din il-pożizzjoni meħuda mill-Bord tal-Air Malta bħala teddida fil-konfront tal-ħaddiema. Aħna ma nistgħux naċċettaw illi l-Air Malta u l-management tal-Air Malta jeddet in-nies jintimida n-nies b'dan il-mod. Illi qed jgħidilhom li joħod tiċċettaw dak li qed ngħid jiena bażikament jew inkella jiena nibda nkeċċi n-nies il-barra. Dan mhux mod kif isiru diskussjonijiet. Iż-żewġ unions qalu li se jkunu qed ilaqgħu l-ħaddiema qabel ma tmexxija tagħmel dan. Il-President tal-Union tal-Ekwipaġġ David Sargent qal li qed jippjanaw li tard il-ġimgħa d-dieħla jlaqgħu l-membri tagħhom waqt li jagħmilha ċara li huma għadhom iridu jkomplu jiddiskutu mal-kumpanija. Aħna nkunu qed nilaqgħu il-ħaddiema nhar it-22 tax-xahar biex il-ħaddiema jieħdu deċiżjoni huma finali b'vot sigriet u tajjeb ngħid ukoll illi ġewwa Union fil-sigħat li ġejjin ħad tkun qed tinforma lill-ħaddiema dwar l-eżitu tad-diskussjonijiet kollha li kien hemm mal-management. Tony Zarb qal li l-Union qed tinsisti li ssir laqgħa urġenti mal-Ministru Tonio Fenek li huwa responsabbli mill-Air Malta. Sa dan it-tant għalkemm l-Air Malta fi stqarrija m'għamlitx referenza għall-Union tal-Piloti, il-President Dominika Zoppardi qal li s'issa lanqas huma ma kkonkludew xejn fit-taħdidiet li kellhom mal-Amministrazzjoni tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Il-ġimgħa ltaqa' l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD fl-aħħar laqgħa qabel il-budget, laqgħa li matula l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek ta' preżentazzjoni ta' dak li l-Gvern se jkun qed iħabbar fil-budget ta' nhar it-Tnejn. Inħalli n-nies jistennew il-budget nhar it-Tnejn u mbagħad jagħmlu l-ġudizzju tagħhom. Ir-reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali kienu differenti. Il-Ministru ftit ta' każ il-proposti serji li għamiltu ġewwa Union. Jidher biċ-ċar illi f'dan il-budget il-pisijiet li ntafgħu fuq il-poplu fisti li għaddew ħajibqgħu il-poplu mhubbi bihom. Lan li oħra wkoll li nibqgħu kompetittivi għal daqstant u fejn wieħed ma jistennix li l-industrija tagħna titabba pisijiet. If it is a budget of growth aħna ngħidulu proset, ma jkunx budget of growth ngħidulu ħlejt il-ħin tagħna u ta' ħadd ieħor. Issemmew xi miżuri li qed jingħad li se jitħabbru fil-budget nhar it-Tnejn. Għal-kumpaniji ġodda fejn għandhom x'jaqsmu venture capital, fejn għandhom x'jaqsmu SMEs, microinvest, fi daw kollha affarijiet li aħna proporejna u jidher li ħajkunu hemm. Hemm xi żewġ miżuri, u ovvjament mhux ħajdilkom issa bħalissa li huma li aħna maħniex daqshekk kuntenti bihom. Miżuri li mhux qed taqblu magħhom Ministru? Sa issa milli ħareġ minnhom id-diskussjoni ma kien hemm xejn li bħala miżura ma konniex qed naqblu magħha jew kien hemm daqshekk konflitt fuqha. Jeħtieġ li n-negozji jkunu jafu minn sena qabel x'iridu jħallsu f'kontijiet tad-dawlu tal-ilma qalet il-GRTU. Il-GRTU issuġġeriet ukoll biex dawk li jħallsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma minn qabel igawdu minn roħs ta' 10%.
Il-GRTU qed tipproponi wkoll li ssir reviżjoni tas-CVA fil-Belt Valletta. Tajt li għandu jiżdied l-ammont ta' parkeġġ u titnaqqas it-taxxa għal dawk li għandhom in-negozju tagħhom fil-Belt Kapitali Maltija. Il-GRTU qed ħeġġeġ lill-Gvern biex jinvesti fis-settur tal-intrapriżi żgħar permezz ta' skema finanzjarja li tlaħħaq il-50 miljun euro. Dwar il-familji u koppji żgħar fl-età, il-GRTU qed tipproponi Property Tax Holiday biex dawn ikunu jistgħu jixtru proprjetà mingħajr ma jiddejnu somma kbar ta' flus mill-bank. Il-GRTU irreferit għal bżonn li aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol li jinħolqu green jobs u jonqsu l-emissjonijiet tossiċi fl-arja. Min bulettin ta' informazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea fit-30 Ottubru li għadda u rrapportat fuq il-Maltastar.com ħareġ li Malta tixtri ż-żejt bi prezz aktar ogħla milli jixtruh pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Malta tixtri ż-żejt u l-gażoil bi prezz ogħla minn tal-medja tal-pajjiżi membri, inkluż dawk fiż-żona euro. Fil-fatt id-Danimarka u l-Iżvezja biss jixtru ż-żejt ogħla mill-prezz li tixtrih Malta. Id-differenza fil-prezz huwa stimat li tlaħħaq l-10 ċenteżma tal-euro kull litru li ammonta l-spiża kbira ħafna meta tqis li Malta tixtri miljuni ta' litri żejt kull sena. Din hija waħda mir-raġunijiet għaliex il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma f'Malta huma għoljin ħafna. Il-Gvern u l-Ena Malta jinsistu li dawn il-kontijiet jirriflettu l-prezz taż-żejt li qed ikompli jiżdied. Madankollu rapport tal-Kummissjoni Ewropea ippubblikat il-ħamis li għadda jikkonkludi li l-prezz taż-żejt mistenni jonqos. Dan kollu qed iwassal biex f'Malta l-ħajja tkompli togħla. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li r-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta sas-sena 2013 mistennija tiżdied bi 2.3%. Ġurnata kiesħa f'Londra, ġurnata però memorabbli għal Fondazzjoni Puttino Cares. Propju illum, 11 jum ta' 11 xahar tas-sena 11, 11/11/11 sar iftuħ uffiċjali tal-dar il-ġdida li qed tinbena għal pazjenti ta' Puttino Cares, dar li se tkun lesta fis-sajf ta' l-2012. Dar ukoll li tinsab ġewwa Satin u se tiġbor fiha 12 l-appartament. Din hija plakka li l-President ta' Malta, Dr. George Chabela, inaugura kixef aktar kmieni illum wara nofsinhar. Illum hawnhekk kellna qudiesa kommemorattiva taħt il-presidenza bħal madna ta' Dr. George Chabela, s-Sinjura tiegħu, is-Sinjura Gonzi, Mart il-Prim Ministru, s-Sinjura Michel Muscat, Mart il-Kap tal-Oppożizzjoni u anka il-Ministru tas-Saħħa Dr. Joe Cassar. Wara saru diskorsi minn Dr. Calvania li huwa President tal-Fondazzjoni Puttino Cares u s-Sur Zarafa li huwa l-Koordinatur tal-istess fondazzjoni. Illum assistejna l-ħolma l-ġdida ta' Puttino Cares u naf li bis-saħħa tat-telespettaturi ta' Wan u tan-nies kollha ta' Malta u għawdex din il-ħolma tista' ssir realtà x'int tkun hawnhekk u tara n-nies kollha li jkunu qegħdin hawnhekk għall-kura u l-familji tagħhom it-tbattija li għaddu minnha. Ħolma bħal din issir il-ħolma tagħna l-koll u nispera li kull min illum qed jara din l-istorja jagħmilha realtà billi jagħti donazzjonijiet il-Puttino Cares mhux biss meta jkunu qegħdin jiġbru ma matul is-sena sħiħa. Forsi jkun hemm xi birthday party, forsi jkun hemm xi attività oħra. Dejjem naħsbu f'minu qiegħed għaddej minn diffikultajiet u li anke dad-diffikultajiet jistgħu jolqtu lilna wkoll. Servizz sieħ ta' dak kollu qed jiġri hawnhekk f'dawn il-ġranet se xandar Federazzjoni Speċjali ta' bl-Aġenda is-26 ta' dan ix-xahar. Kunu magħna dik il-ġurnata. Sarattant minn Sutton l-Ingilterra, Norman Hamilton għal One News. Meta kienet jieħu sehem fuq programm ta' diskussjoni, Lorenz Gonzi qal li Malta hija fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Żgur li Malta hija fost l-aħjar performers fl-Unjoni Ewropea fuq xogħol, fuq investiment, fuq esportazzjoni. Fi kliem Lorenz Gonzi l-Gvernet jaqta' l-ħela u dan billi fost l-oħrajn biddel il-bozzozz kollha ta' Kastilja għal dawk Energy Saver. Eżempju, f'Kastilja, wieħed mill-uffiċjali li għandna hemmhekk ħal inizjattiva naturalment bil-koordinazzjoni tal-Principal Permanent Secretary ta' Dr. Grima li jbiddel il-bozzozz kollha l-Energy Saving f'Kastilja. Lorenz Gonzi qal li dawn l-affarijiet iridu jiġu spjegati lill-pubbliku biex juru l-għaqal tal-Gvern preżenti. Nispjegawhom daw imma x'ħadd ma jaf bihom.
Inti kont taf pereżempju li f'Kastilja għamilna daw il-Pozzos Energy Saving u tagħmel differenza. Tkellem dwar il-konġestjoni ta' traffiku u ammetta li l-problema l-kbira hija dovuta mhux minħabba tal-linja iżda minħabba pjanar ħażin. Primarjament qal il-Prim Ministru ħafna nies qed ikollhom jistennew sigħat twal fit-traffiku għaliex il-Gvern beda xogħol fuq qatt ta' toroq arterjali fl-istess ħin. Wasanna n-niżla taċ-ċimiterju. Traffiku blokkjat. Saddam għandu x'jaqsam mal-karozzi tal-linja, traffiku blokkjat. Għaliex traffiku blokkjat? Għax għandek it-triq ta' Kunsil tal-Ewropa magħluqa. Minn ħalluqa sal-Marsa. U ilha magħluqa 3 xhur. U traffiku kollu li qabel kien jinżel u jitla minn hemm, issa qed jinżel biċċa sew minnu mit-triq taċ-ċimiterju. Il-problemi ta' traffiku mistennija jkomplu jiżdiedu meta f'Jannar partijiet minn triq Diċembru 13 fil-Marsa tingħalaq. Ix-xogħol fuq din it-triq mistenni jibda l-ġimgħa d-dieħla. Dawn ix-xogħlijiet ser ikunu qed isiru fl-istess ħin li arterji oħra fil-viċin fosthom triq Garibaldi l-Marsa u triq il-Kunsil tal-Ewropa ħalluqa jonqoshom mill-inqas sa April li ġej biex jitlestew. Kienet il-MEPA li awtorizzat lil Transport Malta biex tagħlaq din it-triq arterjali. It-triq ser ikollha tingħalaq minħabba mina illi ser issir fit-triq Diċembru 13. F'Jannar ser tingħalaq triq Diċembru 13 u allura ħafna mill-vetturi ser ikollhom jgħaddu minn ġol Ħamrun jew inkella minn wara l-Power Station tal-Marsa. Dan ifisser li l-konġestjoni ta' traffiku ser tikbel aktar fejn naħid tal-dollarata. Rodrigo Galdes fakkar li din it-triq ser tingħalaq fl-istess ħin li l-Prim Ministru ddikjara li ser joħloq task force biex tinvestiga kif ser ittejjeb is-sitwazzjoni ta' traffiku fil-ħinijiet tax-xogħol. Bħalissa fil-pajjiż għandna sitwazzjoni ta' kriżi fil-qasam ta' trasport. U allura staqsejt l-uffiċjali ta' Transport Malta waqt il-bord tal-MEPA għaliex ser tinqala issa meta ma tajniex ċans li s-sitwazzjoni tiġi ameljorata fil-qasam ta' trasport u nistennew il-miżuri li beħsibu jieħu il-Prim Ministru issa ħabbar it-task force. Il-kellim laburista li pjanar Rodrigo Galdes qal li dan huwa nuqqas ta' pjanar mill-Gvern għaliex ix-xogħlijiet qed isiru b'nuqqas ta' koordinazzjoni fil-waqt li qed joħolqu telf ta' ħin għas-sewwieqa u l-passiġġieri. Fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni, Xogħol u l-Familja ta' Dolores Cristina huma mill-inqas 9 il-konsulenti li għandhom rabtiet mill-qrib ħafna mal-Partit Nazzjonalista. Fosthom il-kumpanija tal-avukati tal-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ian Spiteri Bailey li tirċievi aktar minn 1,500 euro fix-xahar. Kandidati ieħor nazzjonalista li huwa konsulent fil-Ministeru ta' Dolores Cristina huwa Pippo Psajla li jitħallas aktar minn 23,000 euro fis-sena. Għal xogħol ta' konsulenza fil-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità, l-Avukat Peter Fenech li huwa rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fl-Awtorità tax-Xandir jitħallas 35 euro 50 ċenteżmu għal kull rappreżentazzjoni legali. L-eks-segretarju parlamentari Richard Muscat huwa wkoll konsulent mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u għal dan jitħallas kważi 14,000 euro fis-sena. Konsulent ieħor mal-istess Ministeru huwa Dun Joe Borch. Għal konsulenza tiegħu Dun Borch jitħallas 19,500 euro fis-sena. L-avukat Andrew Borch Cardona li fil-kitbiet kollha tiegħu regolarment jattakka b'mod qawwi dak kollu li jagħmelu jgħid il-Partit Laburista jitħallas kważi 6,000 euro fis-sena. Konsulent ieħor fil-Ministeru ta' Dolores Cristina huwa David Spiteri Gingell li kien involut fost l-oħrajn floti tal-kuntratt tal-Power Station lill-BWSC. Apparti li jitħallas 60,000 euro fis-sena l-konsulenza dwar il-politika soċjali huwa jitħallas 82 euro fis-siegħa sa massimu ta' 71,000 euro fis-sena. Total ta' 131,000 euro fis-sena. Dan ifisser li b'kollox dawn id-9 konsulenti biss bejniethom jitħallsu total ta' 200,000 euro fis-sena.